Il-Kummissjoni Elettorali se tinvestiga l-iskema PAGI-PN. Fil-fatt il-Kummissjoni Elettorali ħabbret li ħatret bord investigattiv biex investiga il-każijiet kollha li għandha qudiema dwar allegati ksur ta' liġi tal-finanzjament ta' partiti politiċi. Il-Kummissjoni qalet li l-kompożizzjoni tal-bord se tkun imħabbra meta l-persuni jiġu appuntati fil-ġranet li ġejjin. One News marraf li din id-deċiżjoni ttieħdet tul il-jum tal-Erba' wara li fl-aħħar jiem komplet tikber il-pressjoni pubblika wara li nkixef kif negozjanti kienu qed iħallsu b'mod dirett il-pagi ta' uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista irreaġixxa u għamilha ċara li l-investigazzjoni hi kollha kemm hi fuq il-Partit Nazzjonalista u għalhekk il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil ma jistax jibqa' siket quddiem din l-investigazzjoni li trid tiddetermina inkisritx il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru Owen Bonnici u l-Avukat Stefan Zrinżot Zoppardi intqal li issa iktar minn qatt qabel il-Kap Nazzjonalista ma jistax jibqa' siket. Il-Ministru Owen Bonnici qal li l-invoices folots ta' Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista qed iwasslu għal każ ċar ta' ksur fil-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-partit jew mezz tax-xandir jew organizzazzjoni oħra tal-partit jew li jmexxi l-partit ma tistax tirċievi donazzjoni ta' iktar minn 25,000 euro fis-sena mill-istess sors. Ir-riżulta li Simon Busuttil kien talab il-flus lil DB Group biex iħallas il-pagi. U dawn il-flus li d-DB Group kien tal Simon Busuttil huma iktar minn 70,000 euro. Iżda la darba l-Partit Nazzjonalista jinsab daru mal-ħajt qed jipprova jagħti l-impressjoni li l-Kummissjoni Elettorali qed tinvestiga lil Partit Laburista. Intqal li dan huwa ġir fjakk u juri li l-Partit Nazzjonalista jinsab id-disprat u fi stat ta' paniku. L-Avukat Stefan Zrinżot Zoppardi innota kif minn meta daħlet fis-seħħ il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, il-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex idur magħha. L-ewwel biskema ċedoli li taħbi min isellef l-eluf lill-Partit Nazzjonalista u issa sirna nafu li anke bl-iskema PAGI-PN. Zrinżot Zoppardi qal li Simon Busuttil huwa fals u ma jistax jittieħed bis-serjetà. Naħseb dak li qed insegwu hija storja li tibdew tispiċċa ma' Simon Busuttil u naħseb illi r-responsabilità ta' kollha f'ħoġor Simon Busuttil illi għandu jara li jekk jippratika trasparenza f'każ bħal da jipprattika trasparenza u ma jibqax għaddej din is-sitwazzjoni illi skema mara oħra ikun hemm ħabi fil-finanzjament tal-Partit Nazzjonalista.